Insellmilkom kuti, qari minn San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb, fuq l-art il-ġnus jinħakkmu midwejjaq, moħħhom imħawwad bil-sejjes kbar tal-baħar u l-imwieġ. In-nies jibdew imutu bil-biża' u bl-istennija ta' kull ma jkun ġej fuq id-dinja għax is-setat ta' smewwiet jitqanqlu. U mbagħad jaraw il-bniedem ġej fuq sħaba b'seta' u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qumu u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu għassa tagħkom infuskom li ma tmorrux tħallu qlubkom jintqalulkom b'ikel u xorb żejjed jew b'sokor jew b'ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja u li dak il-jum ma ssibuhx fuqkom għall-arrieda bħal nassa għax għad jasal lil kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Mela jibqgħu issru u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu taħarbu dan kollu li għad jiġri u tieqfu bla biża' quddiem bin il-bniedem. Hekk ħuti bdejna sena ġdida tal-Knisja u allura nistgħu nawguraw il-xulxin Happy New Liturgical Year għax is-sena tal-Knisja tibda issa propju mal-ewwel ħadd tal-Avvent. Nhar ħadd li għadda spiċċajna s-sena bil-festa ta' Kristu Re li għalaq kollox u jibda kollox u issa bdejna sena oħra. Nittamaw illi din tkun verament sena ġdida fil-ħajja tagħna, sena ta' fidi mo speċjali, bħalma qalilna il-Papa Benedittu XVI, illi dikjara din sena propju s-sena ta' fidi. Huwa importanti ħafna li neżaminaw ftit lil nafusna u naraw fiex qiegħda u fiex waslet il-fidi tagħna f'dan Ġesu Kristu illi ġej biex joħodna miegħu u biex isalvana. Il-Vanġelu llum għandu żewġ aspetti. Għandu aħbar tajba u għandu aħbar kera. Ħanibdew bl-aħbar kera għax iktar huwa sabiħ illi nibdew bl-ikraħ u nispiċċaw b'toma tajba. Illum Ġesu fil-Vanġelu jitkellem fuq żminijiet koroħ. Sinjali fix-xemx, il-qamar u l-kwiekeb jitqalbu. Fuq l-art il-ġnus jinħakkmu minn ħafna dwejjaq. Bl-istennija ta' dak kollu li qed jiġri fit-taqlib tad-dinja. Hija daqsxejn aħbar kera, però jekk noqogħdu naħsbu ftit, kultant ngħidu dawn huma żminijiet li qed ngħixu fihom bħalissa. Tafu biżżejjed hekk kemm dan l-aħħar smajna b'aħbarijiet ta' taqlib, ta' diżastri, ta' urugani, mod speċjali dan l-aħħar li sar ġewwa l-Amerika fejn mietu ħafna u ħafna nies, ta' terremoti, ta' tsunami wkoll. Ekku kollha huma forsi affarijiet, diżastri, taqlib illi jsemmi Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. U forsi wieħed jista' jgħid hawn aħna il-profezija ta' Ġesu qiegħda sseħħ. Imma dan il-kliem Ġesu ma jgħidux biex jaqtalna qalbna jew biex ibeżżana, imma anzi biex jagħmlilna kuraġġ. U hawn qiegħda l-ħabar it-tajba. Ġesu li jgħidilna fil-Vanġelu tal-lum qumu u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Kemm ħaġa sabiħa u ta' ferħ l-aħwa illi aħna għandna din l-aħbar sabiħa, illi l-fidwa tagħna qiegħda fil-qrib. Qumu għax faċilment nistgħu norqdu aħna, nistgħu norqdu għaliex l-affarijiet ta' din id-dinja, l-ħsibijiet ta' din id-dinja tant jippreokkupawna illi aħna moħħna fihom. U l-ikbar diżastru illi fil-ħajja tagħna jista' jiġrilna huwa illi fil-ħajja tagħna nabbandunaw il-Alla, nitilfu lill-Alla u hemmhekk ikun ġratilna verament l-ikbar disgrazzja fil-ħajja tagħna. Għalhekk ejjew matul dan l-avvent inqumu verament min-nas tagħna, niġġeddu aħna u nindunaw kemm dan Ġesu Kristu qiegħed qrib tagħna lest li għana għandu u lest li joħodna miegħu fis-saltna tas-sema fejn aħna lkoll għandna post hemmhekk illi ħejja lina Sidna Ġesu Kristu permezz tal-passjoni tiegħu, il-mewt tiegħu u l-qawmien tiegħu minn bejn imwiet. Insellmilkom u l-paċi magħkom.